Fondazzjoni Dar San Giuseppe se tkompli tingħata s-sostenn finanzjarju mill-Gvern biex tibqa' tagħti kura residenzjali lil tfal li għal xi raġuni oħra ma jistgħux jibqgħu jgħixu ma' familthom. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal iffirma ġdid ta' ftehim mal-Fondazzjoni għal 3 snin li ġejjin b'allokazzjoni ta' 2.5 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 600,000 euro jew 31.6% fuq il-ftehim preċedenti li skada f'Diċembru tas-sena li għaddiet. Jiena naħseb kull bniedem ħaqqu li jkollu iċ-ċans fil-ħajja biex jgħix ħajja tajba veru. U jiena grat ħafna anki għall-Istat, ġifieri il-Ministru Soċjali li flimkien nistgħu nagħmlu biċċa xogħol kbira. Għax dawn it-tfal għandhom iċ-ċansis kollha li jħarsu l-qudiem lejn il-futur, l-opportunitajiet kollha li jistgħu jkollhom qed intuhulhom, post sabiħ u għandhom is-sigurtà u dak kollu li jeħtieġu għall-imħabba u għall-għexin. Father Lewis Mallija qal li l-Fondazzjoni qed tkompli ssaħħaħ ukoll l-element ta' aftercare biex iż-żgħażagħ jibqgħu jingħataw appoġġ anke wara li jħorġu mir-residenza. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan huwa d-disa' ftehim li l-Ministeru ġeddet minn Diċembru li għadda. Spjega li b'kollox hemm 37 ftehim ma' 25 għaqda li jaħdmu f'diversi setturi soċjali, b'investiment ta' kważi 15.4 miljun euro għal din is-sena.